Nsemmilkom jina Marjele, u llum se naqra dan il-ktieb l-avventuri tal-istaġuni. Il-kitba ta' Marisa Borġ u Jessica Mallia u d-disinni ta' Svetlana Magro. Iħa li naqraw dan il-ktieb flimkien. Xandru u Nina kienu joqogħdu ma' nanna Anna. Meta nanna ma ret tixtri qalthom: Oqgħodu ftit ma' nannu Leli, dalwaqt niġi. Ħammu nixtri minn għand Wiġi tal-merċa. Sakemm nilħaq niġi kun onesti, ħallihom morru l-bandli. U Xandru u Nina telgħu fil-kamra tagħhom biex ibidlu l-wejjeġ. F'daqqa waħda, meta fetħu l-gwardarobba, raw bib bżajr li qatt ma kienu ntebħu bih qabel, minnu kien ħireġ id-dawl. Xandru dawar iċ-ċavetta bis-saħħa. Ma qed weġġani, qalet ċetta ċ-ċavetta. Xandru u Nina nqataw mill-art bil-qata li ħadu. Xandru u Nina qalu: Int kif qed titkellem? Mela ċwievet jitkellmu. Jien ċetta iċ-ċavetta maġika tal-istaġuni. Jekk tridu, jien nista' noħodkom dawra mal-erba' staġuni. Biex tiftu l-bib tridu tgħidu: Infetaħ, infetaħ, ja bib tal-istaġuni, kollu kinkejja u bla raġuni. Xandru u Nina qalu: Infetaħ, infetaħ, ja bib tal-istaġuni, kollu kinkejja u bla raġuni. U qudiemhom raw: Wieħed, tnejn, tlieta, erba' bibien żgħar. Iddeċidew li jiftħu l-ewwel bib, il-bib l-aħdar. Nina qalet: Orru kemm hawn fjuri żbieħ kollha kuluri. U Xandru qal: X'ruħod fuq hawn, qiegħda x'xumma. Dak minnu dak li qiegħed ħares lejna? Nina qaltlu li kien donnu riesaq lejhom. Jien titu l-għasfur. Nista' ngħidlkom ittiru fl-istaġun tar-rebbija billi nagħtikom paġwina speċjali. Nina u Xandru staġbu bi kliem u staqsewh: X'għax irridu nagħmlu biex intiru? Titu l-għasfur qalilhom biex jirrepetu warajh: Titu, Titu, ħudna miegħek u l-fuq intiru. Nina u Xandru taru ma' Titu l-għasfur sakemm wassalhom sal-bib l-ikħal. Meta waslu ħdejn il-bib l-ikħal, ċetta ċ-ċavetta qalet: Infetaħ, infetaħ, ja bib tal-istaġuni, kollok inkejja u bla raġuni. U Xandru u Nina hekk għamlu x'in infetaħ il-bib raw baħar ikħal nir u xemx ħamra ġamar tiżreġ. Min jaf kemm ħassew sħana. Fil-bogħod bdew jaraw lil xi ħadd risaq lejhom minn ġol baħar. Nina staqsiet: Dik min hi? Isha sirena, hemm x'għandha jleq f'idejha? Staqsiha fil-pront Xandru. Jiena Sina Sirena, tridu tiġu tgħummu miegħi. Biex tgħummu miegħi fl-istaġun tas-sajf, tridu tilbsu din il-malja speċjali. U Nina u Xandru libsu l-malja speċjali u maru jgħummu ma' Sina s-Sirena. Din laqgħathom mal-bib tagħha: Ġinnu l-Granċ, Rita l-Qarnita u Stella l-Istilla tal-Baħar. Imbagħad Sina waslithom saħħin il-bib l-Oranġo. Ċetta ċ-ċavetta qalthom: Biex tiftħu l-bib l-Oranġo tridu tgħidu: Infetaħ, infetaħ, ja bib tal-istaġuni, kollu kinkejja u bla raġuni. U kif il-bib infetaħ sabu ruhom ġew maż-ġar, dan hu l-maż-ġar, issew x-tfal staġbu bil-weraq kull lewn imxerret ma' kull imkien. Fid-daqqa u l-ħin feġ quddiemhom anfut ċkejkel. Jiena nifu l-anfut li nħossib bil maż-ġar, tridu tiġu dawra miegħi għall-weraq u l-friej. Xandru u Nina aċċettaw l-istedina u telqu jduru ma' nifu. Nifu qalilhom: Tafu għalfejn għaw dan il-weraq kollu kuluri differenti. Għaliex taqsew Xandru u Nina? U nifu qalilhom: Danu l-istaġun tal-ħarifa meta l-weraq jinxef ibidel il-kulur u jaqam is-siġar. Biex bekk is-siġar itellgħu weraq ġdid. Minn hemm nifu wassalhom ħdejn il-bib l-abjad.
Iċċavett għadlom li biex jiftħu l-biblabjat rridu jgħidu. Imma issa Xandru u Nina kienu jafu x'iridu jgħidu, naħseb anke għandhom tridx ngħidluha flimkien. Infetaħ, infetaħ, ja bib tal-istaġuni, kollu kinkejja u bla raġuni. Kif fetħu dan il-bib titniżla ħafna xita? Xandru u Nina qalu, issa, x'se nagħmlu? M'għandniex ombrella u lanqas inċirata? Fil-pront tfaċċa xubu il-bibbuxu u tom ombrella biex ma jkomplux jixxarbu. Xubu qalilhom li kienu qegħdin fl-istaġun tax-xitwa meta tagħmel ħafna xita, ksieħ, beraq u sajjetti. Hemm minnhom xubu waqaf jitkellem. Qed tisimgħu bħali xi ħadd qisu qiegħed isejħilkom. Tri nanna għandna, qalet Nina, aħjar naħsbu biex immorru lura lejn id-dar. Xandru staqsa kif kienu se jsibu triq lura lejn id-dar. U xubu l-bebbuxu qalilhom tinkwetaw xejn. Jien naf għat-triq. Issa inwassalkom jien sal-ewwel bieb. X'kien waslu ħdejn ċetta ċavetta qalthom issa li lqajtu mal-ħbieb tal-erba staġuni meta tridu ejjew żuruni biex tferħuni. Tinsewx tgħidu l-kliem maġiku? Infetaħ, infetaħ, ja bib tal-istaġuni, kollu kinkejja u bla raġuni. Xandru u Nina rringrazzjaw lil ċetta ċavetta u ċavetta sparixxiet bla ma jafu kif. Nina u Xandru spiċċaw mill-ġdid fil-kamra tagħhom. In-nanna Anna telet fil-kamra ta' tfal u qalthom intom x'qegħdin tagħmlu fil-gwerda robba? Xandru u Nina qalu lin-nanna li kienu ltaqgħu ma' ċetta ċavetta u li din laqgħthom mal-bib tagħha l-istaġuni. Fuq min qegħdin titkellmu? Staqsiet in-nanna. Xandru u Nina weġbuha. Titu l-asfur il-ħabib tal-ebbija, Sina s-sirena il-ħabiba tas-sajf, Nifu il-qanfut il-ħabib tal-ħarifa u Xubu il-bebbuxu il-ħabib tax-xitwa. In-nanna Anna titħaq Xandru u Nina ma qalu xejn imma hemm żul il-xurxin. Minn dakinhar il-qudiem kull meta n-nanna Anna toħroġ huma bdew jieħdu gost imorru jżuru l-ħbieb tagħhom tal-istaġuni. Tar-ribbija, tas-sajf, tal-ħarifa u tax-xitwa. Intom li ma karattri li żjed jogħġbukom? Il-favorit tiegħi kien Nifu u l-qanfut. Fakkarni l-qanfut f'karattru jismu xummiemu wkoll kien qanfut u dan kellu missjoni li jħossieb l-ambjent ta' madwarna. Naħseb ta' min nagħmlu bħal wiex vera. Issa tridx nagħmlu qanfut bil-karti. Thank you.
Grazie tal-li segwejtu nagħlu u tal-li smajtu l-istorja li tagħmel ħadd pjaċir. Narakom darb'oħra, saħħa! Dal wa tie ja it dal